Il-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech qal li l-Partit Laburista moħħu biex jattakka lill-Oppożizzjoni waqt li l-Partit Nazzjonalista joħroġ b'miżuri b'saħħithom. Dr. Grech kien qed jitkellem f'intervista fuq Net Television b'referenza għad-diskorsi tal-ewwel ta' Mejju għalli n-nisajiet bil-politika ta' mibeda illi qala għaddejja mill-Partit Laburista u qed ħares lejn is-serenità ta' politika illi qal qed joffri l-Partit Nazzjonalista. Tkellem dwar il-miżura li tħalli fi bwiet il-ħaddim dak li bħalissa qed iħallas f'taxxa fuq l-ewwel 10,000 euro li jaqlam il-part-time jew l-overtime. Qal li l-Partit Nazzjonalista jippremja l-biżulija u jħaddem politika illi ddur man-nies. Dr. Grech qal li waqt li l-Partit Laburista jara kollox flus, il-Partit Nazzjonalista jħares lejn il-valur tal-persuna. Kif qal, iħares ukoll lejn il-valur taċ-ċittadinanza, għalli ċ-ċittadinanza m'għandix tkun tranzazzjoni u għalhekk qal li gvern ġdid nazzjonalista jara li din l-iskema tkun immirata lejn min għandu rabta reali u ġenwina mal-pajjiż u mhux lejn min jistħijajt li għandu ċittadinanza Maltija wara li jkun xtra. Il-kap nazzjonalista tkellem ukoll dwar l-importanza tal-investiment fl-edukazzjoni. Qal li l-pajjiż m'għandux riżorsi ħli fil-persuna u għalhekk qal li l-akbar investiment irid isir fl-edukazzjoni sew jekk hux dik akkademika jew inkella fis-snajja. Dr. Grech qal li l-Partit Nazzjonalista qatt ma xaħaħ mal-istudent u qal li gvern ġdid nazzjonalista jerġa' jiftaħ l-iskejjel tal-isnajja sabiex iż-żgħażagħ ikunu ppreparati għad-dinja tax-xogħol u jkollhom aktar opportunitajiet li jikbru b'mod sħiħ.